Min qalbu bil-ferħ eżistin il-għakom għal ċelebrazzjoni dell-Eukaristija waqt li bħala komunità nisranija niċċelebraw il-moment ta' meta Omna Marija ġrimtella s-sema biruħu l-ġisem l-assunta. Nixtiequ nfakrukom illi għaw il-qrara d-dej anka din in-naħa tal-Knizja u nixtiequ nofru din il-qudiesa flimkien għal Jeff Days, Mary u Charmaine Harry. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu hija magħkom il-kol. Aħna neħtlu għall-Eukaristija eżistijej, l-ewwel ħaġa li nagħmlu mhux tant li naħsbu dnubietna, imma l-ewwel ħaġa li nemmnu li dil-grazzja ta' Alla l-imħabba ta' Alla qiegħda magħna. Kemm hu sabiħ li titlob maħfra il dak li taf li jħobbok, għax taf li l-maħfra hija garantita, m'għandikx dubju. U għalhekk jew neħtlu quddiem il-mulej bil-konvinzjoni tal-garanzija li hu jaħfrinna u fis-skitt ta' qalbna nirrikonoxxu l-bżonn tal-maħfra u l-ħniena tiegħu fil-ħajja tagħna. Missier ħanin, aħfrinna drabi meta nqasna mill-fiduċja ta' wlied, meta floka f'dajnik is-suppervjajna u ġġudukajnik. Mulej ħniena. Mulej Ġesu aħfrinna meta ma ħallejniex lilek tkun l-uniku situ salvatur ta' ħajjitna. Kristu ħniena. Spiritu Santu Alla, aħfrinna meta straħajna fuq il-qawwa tagħna u mhux fuq il-qawwa tiegħek biex naħfru, biex inħobbu, biex ngħixu bis-sens. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox. Jaħfrinna dnubietna u jagħtina l-ħajja ta' dejjem. Glorja lil Alla fil-għoli tas-smewiet, paċi fl-art il-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ. Irrodulek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf t'Alla bin il-Missier. Int li tneħħi d-nubiet ta' dinja ħenna lina. Int li tneħħi d-nubiet ta' dinja il-qatt talb tagħna. Int li qiegħed fuq l-emin tal-Missier ħenna lina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu, mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, intellajt fil-glorja tas-sema biruħu l-ġisem il-Verġni bla teba Marija Ibnek. Għamel li ħsibijietna ikunu dejjem fil-ħwejjeġ tas-sema biex jistħu inna sem magħha fil-glorja li tajta. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħixu jisaltan fl-imkien mar-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. L-ewwel qari mill-ktieb tal-Apokalisti ta' San Ġwann Apostlu. F'dak iż-żmien infetaħ it-tempju ta' Alla li hemm fis-sema u deret l-arka tal-patt tiegħu fit-tempju tiegħu. U der sinjal kbir fis-sema, mara li libsa x-xemx bil-qamar taħt riġlejja u b'kuruna ta' 12 kewba fuq rasa. Hija kienet fit-tqala u bdiet tajjed bl-ġieħ ta' ħlas u tbati biex teħles. Imbagħad fis-sema der sinjal ieħor. Ara, dragun kbir minn lewn in-nar b'7 irjus u 10 tiqrun u b'7 diademi fuq rjusu. U b'dembu kienes waħda mit-tlieta tal-kwikeb tas-sema u għaddabhom lejn l-art. U d-dragun marqat quddiem il-mara li kienet se tilet biex kif tilet l-bina jibilgħu. U wildet iben, tifel, li kien qatt irid jira l-ġnus b'xettru tal-ħadid. U bina ġie maħtuf għal quddiem Alla u quddiem it-tron tiegħu. U l-mara ħarbet fid-deżert. U smajt leħen qawwi fis-sema jgħid:
Issa ġiet is-salvazzjoni u l-qawwa u s-saltna ta' Alla tagħna u s-seta tal-Messija tiegħu. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali. Flemintek is-sultana imneżza b'deb ta' Ofir. Flemintek is-sultana imżejna b'deb ta' Ofir. Bniet islaten joħorġu jilqgħuk. Flemintek is-sultana mżejna b'deb ta' Ofir. Isma' binti, ħares u għati widen, insa l-ġensek u l-dar missierek, ngħidu, flemintek is-sultana imżejna b'deb ta' Ofir. Jitaxxa is-sultan biġmielek u int għaxu sidek għatih qima. Ant is-sultan jeħduha biex bejbiet warajja, jittieħdu bajjat ta' ferħ u għena, jidħlu fil-palazz tas-sultan, ngħidu, flemintek is-sultana imżejna b'deb ta' Ofir. It-tieni lezzjoni. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawlu Apostlu lill-Korintin. Ħuti, Kristu kien imqajjem tas-sew mill-imwiet, l-ewwel frott fost dawk li raqdu. Għaliex jekk permezz ta' bniedem feġġet il-mewt, bi bniedem ukoll isseħħ il-qawmien mill-imwiet. Għax bħalma il-bnedmin kollha imutu f'Adam, hekk il-koll jiksbu l-ħajja fi Kristu. Imma kulħadd skont kif imissu, jibda l-ewwel frott li hu Kristu, wara dawk li huma ta' Kristu f'jum il-miġja tiegħu. Imbagħad it-tmiem meta Kristu jerħi s-saltna fid-dejn Alla l-Missier, wara li jkun ered kull ħakma u kull seta u kull qawwa. Għax jeħtieġ li hu saltan sa ma jqiegħed l-edewwa kollha taħt riġleh. L-aħħar għadu li jinqered tkun il-mewt. Il-kelma tal-mulej. Inqumu bil-wifqa. Alleluja, alleluja, alleluja. Marija ittellet fis-sema jifirħu qtajja tal-anġli. Alleluja. Il-mulej ma'kum qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien Marija qamet u marret ħaffef lejn il-għoljiet f'belt tal-Ludija. Daħlet għand Zakkarija u selmet l-Eliżabetta. Malli Eliżabetta semet il-Marija s-selmila, it-tarbija qabżet fil-ġuf tagħha u Eliżabetta mtliet bl-Ispirtu Santu. U nfexxet fajta kbira u qalet: Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek. U minn fejn ġini dan li jom il-mulej tiegħi tiġi għandi? Għaxara, ma li smajt f'udnejja leħen it-tislima tiegħek. It-tarbija li għandi fil-ġuf qabżet bil-ferħ. Iva, ħini għadik li jemnet li seħ kull ma bat jgħidilha il-mulej. Imbagħad qalet Marija: Ruħi tfaħħar il-kobor tal-mulej u l-Ispirtu tiegħi jifraħ f'Alla s-Salvatur tiegħi. Għax hu xeħet għajnejh fuq ċokon tal-qaddejja tiegħu. Iva, min issa l-qudiem kun niser jibda jsejjaħ li ħinja, għax is-Setan jagħmel miegħi ħwejjeġ kbar, qaddisu l-isem tiegħu. Il-ħniena tiegħu tinfirex f'kull żmien fuq dawk li jibżgħu minnu. U wera l-qawwa ta' drieħu u xerret il-dawk li huma mkabbra f'qalbhom. Niżżel is-Setana minn fuq it-tron tagħhom u wolla li ċkejknin. Mela b'kull ġid il-minu bil-ġuħ u l-onja bagħthom il-barra b'xejn. Ħassib Iżrael għaddej tiegħu għax ftakar fil-ħniena tiegħu. Bħalma wieħed il-missirietna bris Abram u nislu għal dejjem. Marija baqgħet mill-Eżabetta għal 3 xhur u mbagħad reġgħet lura lejn darha. Il-kelma tal-mulej.
Eżisti il-festa li qegħdin niċċelebraw illum l-Assunta Omna Marija imtella s-sema biruħu l-ġisem fil-qalba tagħha hija festa ta' tama. Hija festa tama għaliex propju li kieku il-Madonna sempliċement bħal Ġesu għaddit mill-mewt u baqgħet hemm, kieku Kristu miet u baqa' hemmhekk bħal kulħadd, kieku aħna m'għandna tama ta' xejn. Tfisser li l-mewt kun rebħet. Però propju Marija llum tipparteċipa għandha sehem minn dak li jseħħ f'Ġesu iqum mill-mewt biex jgħix għal dejjem. Marija eżistijej faqda waħda ma' Kristu, il-mewt ma terbaħx fuqha, imma faqda mal-mulej hija terbaħ fuq il-mewt. L-għajt li huwa l-passaġġ mill-mewt għal ħajja ta' Ġesu, Marija maquda miegħu tgħix dan l-għajt tagħha wkoll, passaġġ mill-mewt għal ħajja. Li aħna lkoll kemm aħna eżistijej fil-Magħmudija għamilna wkoll dan il-passaġġ mill-mewt tal-ħażen, mill-mewt tad-dnub illi ngħixu għal ħajja u l-ħajja ta' dejjem. U dan is-sens ta' tama eżistijej illi l-mewt mhix l-aħħar kelma, huwa l-messaġġ li nixtieq li nieħdu magħna llum fil-familji tagħna, fil-ħajja ordinarja tagħna. Mhix sempliċi l-mewt meta aħna ħammutu, però kemm ħafna drabi l-ħajja tagħna tgħaddi minn toma ta' mewt. Toma ta' mewt fi żwieġ pereżempju. Persuna li jintħabbejt li jintajt ħajtek għaliha u jiġi mument li tgħid imma jiena m'għad ninħossej għalih. M'għad ninħossej għaliha. Sirna isna aħwa, ċe tħoss li din l-imħabba qiegħda tmut. ċe l-fiduċja li kellek fulidek għaliex ġew imweġġa minnhom, tħoss li din il-fiduċja ġiet traduta u forsi issa tħoss li diħla t-toma ta' mewt fi relazzjonijiet ma' wliedek. Forsi tħoss it-tema ta' mewt qed tidħol f'ħajtek. Jien x'qed ngħix fadalli nagħmel hawn meta nara tant ħażem madwari u tant affarijiet li jmorru kontra dak li nasess nemmen li rabbejt l-għożda tal-familja tiegħi u li hemmint fis-soċjetà. Forsi fuq il-post tax-xogħol din id-doma ta' mewt qiegħda tidħol fil-ħajja tiegħek minħabba inġustizzji li inti tara. Forsi s-sitwazzjoni li qegħdin ngħixu bħalissa tal-pandemija tħossha toma ta' mewt kif qegħdin ngħixu. U hawnhekk irid nagħmlu mistoqsija. Jekk ix il-mewt ħa terbaħ lilna jew jekk hux aħna se nerbħu. Bil-qawwa tagħna ma nista' nerbħu. Però bil-qawwa tal-Alla fina u dan li ġara f'Marija, aħna nistgħu nesperjenzaw hawn minn ġdid. Aħna nistgħu nesperjenzaw tama. Aħna nistgħu nesperjenzaw li l-ħażen m'għandux l-aħħar kelma fil-ħajja tagħna, fil-ħajja tulidna, fil-ħajja ta' pajjiżna u fil-ħajja tal-Knisja. Dan ifisser dan l-għajt ta' Marija, it-tluq tagħha fis-sema li t-tama tirbaħ. Meta aħna nitilfu t-tama eżistijej, il-ħajja tagħna tibda titlef l-iskop. U f'xi dwejjaq, nistennew li l-mewt iġi fuqna, inċedu narrendu ruħna, l-eżistijej, iċċedu qatt għaliex Alla huwa magħna u man-naħa tagħna. L-ewwel qari jiddeskrivilna silta meta din l-arka x'kienet? Kienet is-sinjal tal-preżenza t'Alla fit-Testament il-Qadim li għal xi żmien tosfor u terġa' titfaċċa issa f'dan il-mument. It-tempju li hemm fis-sema jinfetaħ u l-arka tidħol ġewwa fih. Huwa kliem simboliku. Din l-arka hija l-poplu ta' Iżrael li ġar il-preżenza ta' Alla. Din l-arka hija l-Knisja li ġor il-preżenza ta' Alla. Din l-arka hija l-Madonna li ġor il-preżenza ta' Alla. Imma din l-arka hija int, għax inti wkoll tempju ta' Alla, Alla li jammar fik. U dan it-tempju li jinfetaħ fis-sema mhux li f'Alla nnifsu li jiftaħ qalbu għalina. Jurina li din it-tama nsibuha meta aħna nsibu postna f'qalb Alla, maħbubin tiegħi. Iċ-ċempju nfetaħ bħalma l-kustat ta' Kristu nfetaħ u iċċarrat biex aħna nistgħu nidħlu fih. Fejn se nsibu l-faraġġ tagħna? Fejn se ssib ħajtak hemm? Fejn tista' sserraħ qalbek meta inti mdejjaq? Hemm maħbubin tiegħi. Jekk aħna noħorġu l-barra minn din il-qalb ta' Alla, aħna se ngħixu fil-mewt. Imma jekk se nidħlu fiha kif din l-arka kif Marija tidħol fiha, aħna se nsibu l-ħajja. U jiena ninkoraġġikom il-qalb. Fil-momenti kollha jibsa fejn it-toma ta' mewt tidħol f'ħajjitna. Ejjew nistkennu fil-mulej. Aħna l-insara maħniex bħal bqija tal-oħrajn illi naqtaw qalbna. Aħna n-natama ġdida.
Marija mtella s-sema fuq il-ġisem fil-qalb talla x'inhi tagħmel? Dak li għamlet fuq dil-art waħda minnhom. Fil-Magnificat, fil-Vanġelu, meta marret għand Elisabetta, il-Madonna x'tagħmel? Tfaħħar l-Alla. Kemm għandna bżonn eżistijej li aħna nfaħru l-mulej. Tafu x'inhu l-maqlub li tfaħħar l-Alla? Huwa li tgorr. Kieku kellek tagħmel miżjien fil-ħajja tiegħek. Bejn li tgorr u li tfaħħar il-Ġesu. X'tagħmel inti? X'tagħmel? Il-bniedem ta' Alla, il-bniedem li qalbu jafalla maħbubin tiegħi. Infaħru l-mulej anka fil-momenti jibsa, anka meta kollox imur ħażin, anka meta kollox donnu jkisser il-pjanijiet sbieħ tiegħek. Marija fil-ħajja tagħha, l-pjanijiet tagħha diversi drabi ġew imħawdin. Imma s-sens ta' tifkir jibqa' hemm. Aħna poplu li jfaħħar. Marija hija dik li daħlet qabilna f'dan it-tifkir lil Alla. Kien hemm patri qaddis tagħna Kapuċċin jismu Solanus Casey l-Amerika, magħruf bħala Padre Pio tal-Amerikani, kellu don ta' fejqan tal-ġen. Mit fil-57, il-festa tiegħu 30 ta' Lulju. Intqajt ma' Awċin li kienu jgħixu l-Amerika Detroit illi iltaqgħu miegħu saħansitra. U n-nies kienu ħobb jgħidilhom thank God ahead of time. ċel il-mulej faħruh qabel iż-żmien. Jekk qed tistenna xi grazzja minn Alla, tgħidux grazzja wara. Minn qabel, għax din hija t-tama, din il-fidi tagħna li nesprimuha f'dan it-tifħir. Però l-Madonna eżistijej, il-ġenna, mhijiex mitlufa minn Alla aljenata minna, Anzi, iktar ma hija maquda ma' Alla fl-eternità, iktar qrib tagħna. Għaliex l-iktar mod kif tista' tkun qrib il-bniedem huwa Alla. Alla huwa l-iqsar triq għall-umanità. Alla huwa l-iqsar triq għall-qalb tal-bniedem. Eżistijej. Meta fi żwieġ u l-familji tagħkom, meta fuq il-post tax-xogħol, meta ma' wliedkom stess, tħossukom li d-distanzi qegħdin jikbru, jeħtlu fil-mulej. U fih id-distanzi jiqsaru. Iktar maħna ma' qudiem miegħu, il-qalb tagħna tinfetaħ u nkunu qrib lejn kull bniedem u minnu, anke lejn min żbalja, anke lejn min tradik, anke lejn min fera żwieġ tiegħek, anke bejn min ħassar il-uliedek. Dak li kont taħseb li ma tistax taħfer u ma tistax tagħmel. Maqut mal-mulej tista' ssir qrib mill-ġdid. Eżistijej. Marija emnet meta delira Gabriel. Ma Alla m'hemm xejn li ma jistax isir. U darba Ġesu għalinna għal min jemmen kollox huwa possibbli. F'soċjetà tagħna fejn faċilment noħolqu diviżjonijiet, firdiet, il-bot minn xulxin. Marija turina rridu nkunu qrib. Eżistijej. Kemm sabiħa l-Knisja meta nkunu qrib xulxin, nagħtu każ xulxin. Kemm hija sabiħa s-soċjetà tagħna meta nkunu qrib xulxin u nagħtu każ xulxin. Minnu f'Alla, minnu f'Ġesu, qalbu ma tistax tingħalaq imma jsir qrib lejn kull persuna. Meta tħossok li ma tista' tagħmel xejn, itlob għax tista' tagħmel ħafna bil-qawwa tat-talb. U l-aħħar ħaġa eżistijej. Marija fis-sema hija omna. Hija Omm. Hija Omm. Ġesu għalinna hawnni omkom minn aħna biex ngħidulu no thank you. Kemm hu sabiħ eżistijej li Ġesu tagħna l-istess Omm tiegħu biex tkun omna. Ma żilx il-Madalena li kienet fuq is-salib ukoll u għalilna hawnni omkom, ma kienitx ommu. Imma dik li kienet ommu taħinna biex tkun omna. Il-Madonna bħala Omm jinteressa minn kollox f'ħajjitna. Ma jinteressajx li nsalvaw ruħna biss. Jinteressa li niklu tajjeb, li nieħdu pjaċir fil-ħajja, li ngawdu l-ħolqien, li nirrekreaw ruħna, li nistgħu nieħdu pjaċir, li naraw film tajjeb, li nitem namraw, li ngħixu fl-intimità, l-intimità anke tal-ħajja sessuali fi-żwieġ u l-familja eżistijej. L-intimità fuq dak li huma qsim tax-xogħol, il-qsim tal-ferħ, jinteressa minn kollox, ma jinteressajx biss minn ruħek, jinteressa mill-ħajja tiegħek sħiħa. Ejjew induru lejn il-Madonna f'kull ċirkustanzi tal-ħajja tagħna. Għandna Omm li dejjem hija magħna, dejjem tfarraġna. U ftakru ħaġa. Il-Madonna taħdem l-iktar meta ma tidirx mhux meta tidher. Fit-tiġ ta' Kana la rajjes laqas kunu jafu li jitaħlet għalihom. Ma raw x'inhi tagħmel.
Marija l-iktar li taħdem meta ma tidirx mhux meta tidher. Għaliex Marija bħal Alla. Il-mulej l-iktar li jaħdem meta ma jidirx mhux meta jidher. Emnu maħbubin tiegħi f'din il-preżenza sabiħa ta' dil-Omm fil-ħajja tagħna. Imtella s-sema biruħu l-ġisem maquda aktar magħna u l-familji tagħna. Ġiġkom illum fil-familji tagħkom sibu mument, itolbu t-tarba ta' Rużarju, itolbu t-tliet Avamelijiet il-Madonna, għafdaw f'idejha id-diffikultajiet kollha umani, spiritwali tal-Knisja, tas-soċjetà tagħna. Għandna dil-Omm li fiha nistgħu nsibu l-faraġġ li jagħtina Ġesu. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Bil-wifqa nisqaru l-fidi tagħna. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher, dak li ma jidhirx, f'mulej wieħed Ġesu Kristu ben waħdini Alla. Imnissem il-missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux mamuna tura waħda mal-missier u biħsar kollox. Niżel mis-smawiet għalina għall-bnedmin u għall-fidwa tagħna. Ħal ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu Marija Verġni u sar bniedem. Salbu ħalina batrat Ponzu Pilatu mitu difnuh. Fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza. Tela s-sema qiegħed fuq l-emin tal-missier u għandu jerġa' jiġi fil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjim li mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. Fl-Ispirtu Santu l-mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben, li jum mweġġa fl-imkien mal-missier mal-liben u li tkellem fom il-profeti. Fi Knisja waħda, qaddisa, katolika, apostolika, nisqar ma' mudija waħda l-maħfra ta' dnubiet, nistenna l-qawma mill-umiet u l-ħajja tismi li ġej. Amen. Missier ħanin, nirringrazzjawk mill-qalb tal-li ġbartna fl-imkien għal din l-Ewkaristija. Inroddulek ħajr pa għal dak kollu li jint għamilt f'Omna Marija. Bl-interċessjoni tagħha u f'isem Ġesu nitolbuk sawa fuqna l-qawwa tal-Ispirtu Santu bid-doni u l-karizmi kollha tiegħu nitolbu. Nitolbuk Ġesu għal Knisja persegwitata f'tant pajjiżi fejn ħudna nsaret jiġu maqtula. Nitolbok mulej biex il-martirju tagħhom ikun sejħa biex aħna ngħixu ħajja nisranija radikali fi żminijietna. Nitolbu. Mulej nitolbuk tina l-grazzja illi nerbħu t-toma tal-mewt bid-don tat-tama li jagħtina l-Ispirtu Santu ħalli ma nħallu qatt tilqtih il-qalb jirbaħ il-ħajja tagħna. Nitolbu. Nitolbuk mulej sabiex inti tbierek il-familji tagħna bl-interċessjoni għażiża ta' Omna Marija. Birikom żommhom protetti mix-xitan li jipprova jkissirhom. Proteġi l-imħabba tal-koppji miż-żewġin, proteġi l-ożza tal-uliet. Bierek bid-don tal-uliet mulej il-dawk il-koppji li qed jitolbuk din il-grazzja. Nitolbu. Nitolbuk mulej għas-saċerdoti u reliġjużi kollha. Atina saċerdoti u reliġjużi qaddisa mimlijin bin-nar tal-Ispirtu tiegħek li kebsu fina it-tama tiegħek f'ħajjitna. Nitolbu. Bl-interċessjoni għażiża ta' Omna Marija, ipproteġi lilna fit-taqbida tagħna kontra l-ħażen, kontra d-dnub u kontra Satana. Nitolbu. Għażiża Marjomna, nafdaw lilna nfusna il-mixja tagħna fuq dill-art lejn il-ħajja ta' dejjem taħt il-ħarsien tiegħek. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Dan kollu pa nitolbuh bi Kristu Sidna.
Itolbu eżiskuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun joġob il-Alla il-Missier li jista' kollox. Titla' quddiemek mulej, l-offerta tagħna għaddejja fid-diri tiegħek. Għamel lill-Verġni Mqaddsa Marija mtella fis-sema tidħol għalina quddiemek bit-talb tagħha biex qlubna jitkebsu bin-nar ta' mħabbtek u dejjem jixtiequk bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom, ejjew nerfu qlubna l fuq u niżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier ħanin, Alla ta' dejjem u li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien iroddulek ħajl bi Kristu Sidna. Għax illum il-Verġni Omm Alla ġiet imtella fis-sema bħala bidu u ġbija tal-Knisja tiegħek fil-milja kollha li qed tidher fiha. U b'hekk saret ġbija ma tama sħiħa u ta' faraġ għall-poplu tiegħek fil-mixja tiegħu fuq l-art. Għax int kif kien xieraq ħlist mit-taħsir tal-qabar lil dik li b'mod tal-għaġeb rat lid-dinja bħala bniedem, l-awtur ta' kull ħajja Ġesu Kristu Sidna. Għalhekk nissieħbu mal-qtajja tal-anġli u b'fer kbir infaħruk u ngħidulek: Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, Osanna fil-għolji tas-smewiet, imbierek minn ġej fis-sem il-mulej, Osanna fil-għolji tas-smewiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti walajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm tibnek il-Għażiż u Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn raj ħibati ħalħobs radd il-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu qal: ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li kla Ġesu ħall-kalċi reġa' radd il-ħajr. Tali d-dixxipli tiegħu qal: ħudu u xorbu minnu l-kol għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal-maħfra ta' tnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Misteru tal-fidi, inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sama tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċekontana nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-demm ta' Kristu.
Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof Mario, l-Isqof Maħtur Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmin, ftakar f'Dev Ġejs, Mary u Charmaine Kheri, u ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbuk. Għatilna wkoll il-wir tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla u Omna Marija mtella s-sema, mal-Apostli, San Franġisk, Santa Clara u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbeberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamil li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fihi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew minn qalbna, fiduċja sħiħa falla bħala missierna, nitolbuh minn qalb. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi salt natek, ikun li trid int kif is-semek da fl-art, ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la daħannix fi tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, fi qlubna, fil-familji tagħna. Biex inkunu ħilsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu li qed l-Apostli nħallilkom islim, natikom islim tiegħi. Tħares lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li jint trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi ta' Ġesu hija dejjem magħkom. Minn qalbkom xtuq il-paċi l xulxin. Ħaruf ta' Alla. Araw il-Ġesu, il-ħaruf talla li neħħa dnub ta' dinja, ħen dawk li huma mistiedna għal dil-ikla tal-ħaruf.
Nitolbu. Tqarbilna mulej bis-sagrament tas-salvazzjoni tagħna. Atina l-għajnuna tat-talb tal-Verġni Mqadsa Marija mtella fis-sema, ħalli naslu fil-glorja tal-qawmina l-ħajja bi Kristu Sidna. Nixtieq nitolbu għal ruħ Francis Sultana li għalija wkoll konna qegħdin noffru din il-quddiesa. Għatijaw mulej il-mistrieħ ta' dejjem, tistrieħ fis-slim. Ftafu esisti dan is-santwarju għażiż għalina ta' Pinu huwa marbut mal-festa tal-Assunta, meta l-Madonna sejħet il-karni grima tal-bita titlob 3 Evangelijiet lila għad nur ta' 3 ijiem li għamlet fil-qabar qabel ma ġie imtella s-sema biruħ il-ġisem. Ejjew naqtaw din ix-xewqa ta' Marija f'dan is-santwarju issa f'dan il-ħin. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Ejjew nitilqu minn il-quddies eżistijej bit-tama fil-qalb tagħna li tagħtina din il-festa li t-tema tal-mewt mhijiex l-aħħar kelma f'ħajjitna imma l-ħajja. Għalhekk morru gawdu dil-ġurnata bit-tbissima u tgorrux ma' faħru l-mulej. Il-mulej magħkom u jberikom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru ferħana fil-paċi ta' Kristu.